Jekk qed tagħmel aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nsellem mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nsellem lil daw kollha li naqdu magħna, speċjalment morda anzjani fi sptarijiet fi djar li permezz tal-mezzi soċjali television qegħdin jieħdu sehem magħna f'din l-Ewkaristija. Illum fis-Salm se ngħidu lil mulej li hu għandu għal-bniedma u sobjena int ma twarrabiex u Alla. Għalhekk konvinti minn din l-imħabba li Alla għandu lejna nersqu lejh niedma minn nuqqasijiet tagħna u flimkien nitolbuh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Tijaj, bl-akbar tijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ejna inkomplu l-emil ta' ndiema li bdejna biex it-takkis tagħna tal-ġisem isaħħilna nagħmluh b'fema safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej: Iftaħ garġik, għajjat u la tiskoċ. Olli leħnek bħal tromba. Dnubhom uri lill-poplu tiegħi u ħtijiethom lil dar Ġakob. Imma lili kuljum ifittxu, jixtiequ jarfu triqati, bħalli kieku ġens li jagħmel is-sewwa u li ma ħallix l-ordnijiet ġusti ta' Alla tiegħu. Jitolbuni ġudizzji fis-sewwa, jixtiequ jersqu lejn Alla. Għaliex somna u int ma tħarisx? Għaliex akkisna ruħna u int ma ntbaħħx? Araw, fjum is-sawm tagħkom tagħmlu li tridu u taksu lil ħaddiem ukoll. Araw, issumu bil-kustjonijiet u l-ġlied u tidorbu bil-pon bla ħaqq. Jekk issumu kif qegħdin issumu issa, leħinkom ma jinstemax fil-għoli. Jaqgħu jien joġobni sawm bħal dan, jum biex bniedem jakkes lilu nnifsu, biex ibaxxi rasu bħas-simar u jimted fuq ix-xkora u rmiet.
tgħidlu int dan sawm jum joġob lil mulej? Jaqgħu mhux dan is-sawm li jiena rrid, jiġifieri li tħoll l-irbit tal-ħażen u tqaċċad ix-xkiel tal-madmad, li tibgħat ħilsa l-maħqurin u tkisser kull madmad? Mhux li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u iddaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf? Mhux li tlibbes lil min tara għarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx? Imbagħad ifittx b'ħażżerniq id-dawl tiegħek u malar talaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Il-kelma tal-mulej, nroddu qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Ikollok ħniena minni, o Alla, fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ngħidu flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Għax jien narafhom ħtijieti u d-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u int ma tilħaqhomx. Is-sagrifiċċju tiegħi, o Alla, u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix, o Alla. Flimkien, qalb maqsuma u sobbina ma twarrabix, o Alla. Fitxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu d-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Qalilhom Ġesu: huwa l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-arus jieħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kif stajna naraw minn dawn iż-żewġ qari tal-lum jitkellmu dwar prattika komuni u ninsibuha ħafna f'dan iż-żmien tar-Randan. Tant li anki il-Papa Leon fl-ewwel messaġġ tiegħu isemmiha bħala t-tieni ħaġa wara s-smieħ tal-kelma, s-smieħ tal-kelma Alla u s-smieħ tal-oħrajn hija s-sawm. Il-Papa jinsisti fuq din il-ħaġa illi s-sawm huwa parti mill-ħajja tagħna bħala nsara wkoll. Hemm min isum mhux għal raġunijiet reliġjużi, ovvjament. Ikun se jagħti d-demm
isum, min se jagħmel xi operazzjoni jgħidulu jisum, min qed jagħmel xi dieta isum. Però hemm is-sawm illi jrid iwassal anki għat-tibdil tal-ħajja tagħna. U għal dan qed jirreferi l-Papa fil-messaġġ tiegħu u anki fil-qari li smajna llum. Però x'tip ta' sawm huwa importanti? Għalfejn huwa importanti s-sawm? Il-Papa jgħidilna li s-sawm jurina illi kemm hemm affarijiet li aħna nistgħu ngħaddu mingħajrhom. Illi forsi kultant intuhom wisq importanza u ninsew prioritajiet oħrajn. Barra minn hekk, is-sawm jgħinna wkoll biex nagħmlu l-mistoqsija jiena għal xiex jien imġewwaħ. X'irrid jien fil-ħajja? X'inhu dak li qiegħed imexxini? Ajjat nimxi skont dak li Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu, fil-Beatitudnijiet, imberkin dak li għandhom il-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja. U għalejn din il-ħaġa illi s-sawm irid iwassalna, ikollna il-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja ta' dak li hu sewwa. U dan narawh speċjalment fl-ewwel qari li għadna kemm smajna llum il-profet Iżajja. In-nies jilmentaw li Alla mhux qed jagħti każ is-sawm tagħhom. Jgħidu għaliex somna u int ma ħaristx. Għaliex ruħna akkistna ruħna u int ma nbaħħx. U r-raġuni jagħtihom il-profeta Iżajja illi mhux dan is-sawm li rrid jiena sempliċiment ma tikolx, imma li tħoll l-irbit tal-ħażen tqaċċat ix-xikiel tal-madmat, taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ, tilqa' f'darek li msejknin, tlibbes l-arwenin u nista' darek ma tinsihomx. U dan is-sawm veru li l-mulej qiegħed jistenna minn għandna, mhux sempliċiment is-sawm mill-affarijiet tal-ikel, imma mis-sawm mill-dak kollu li huwa ħażin. U l-Papa jistidilna propju biex neżaminaw lil nafusna fuq ħaġa illi fis-dinja tal-lum forsi intesiet. Kemm il-darba bil-kliem tagħna qed inweġġaw lil xulxin. U għalhekk jistidilna biex speċjalment f'dan ir-randan noqogħdu attenti għal dan id-difett illi bi kliemna ma nweġġaw lil ħadd. Fl-Evanġelju Ġesu mbagħad jgħidilna li hu il-raġel l-arus illi qiegħed magħna. U għalhekk m'għandniex għax naqtaw qalbna, mhix dejjem faċli biex nikkontrollaw lil nafusna, ma din il-mixja mhux qegħdin nagħmluha waħedna. Għadna kemm smajna l-kelma ta' Ġesu u minn hawn ftit ieħor se nkomplu l-qdiesa billi niċċelebraw l-Ewkaristija li hija l-preżenza ta' Ġesu magħna. Għalhekk hija possibbli li ngħixu dak li l-Evanġelju tal-lum qiegħed iwasslilna. In-mulej Ġesu jistidilna biex nagħmlu penitenza għax is-saltna ta' smewiet orbot. Nitolbu biex ir-randan ikun tassew żmien ta' konverżjoni għalina il-koll u ngħidu mulej birek il-poplu tiegħek. Mulej birek il-poplu tiegħek. Għall-isfijiet il-presbiterju djakni biex ikunu ministri li jħabbru l-kelma tiegħek li taħfer u s-salva. Nitolbu. Mulej birek il-poplu tiegħek. Għal kull min isofri inġustizzja u moħqrija biex tintradlu d-dinjità tiegħu ta' bniedem maħluq fuq ix-xbija tiegħek. Nitolbu. Mulej birek il-poplu tiegħek. Għal foqra u l-batuti tas-soċjetà biex fir-randan isibu solidarjetà u għajnuna mill-komunità nisranija. Nitolbu. Mulej birek il-poplu tiegħek. Għalina biex l-osservanza esterna ta' penitenza tkun sinjal ta' konverżjoni profonda fil-qalb u fl-ispirtu. Nitolbu. Mulej birek il-poplu tiegħek. Mulej Alla tagħna, għallimna triqat tiegħek bis-smieħ tal-kelma lis-salva. Ħalli nimxu fuq il-kmandamenti tiegħek f'qalb ferħana u ġeneruża. Bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifiru l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju f'dan iż-żmien tar-randan imqaddes biex bil-qawwa tiegħu il-femiet tagħna jsiru joġbuk u jseħħilna b'ħeff akbar inżommu l-qis f'kollox. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tassew li nroddulek ħajr mulej Missier Qaddis għaliex int kollok tiba u ħniena u ma tgħidix tħeġġiġna għal ħajja aħjar. Twedna bla qiegħda l-maħfra tiegħek u tistieden il-midinbin biex jafdaw biss fit-tiba tiegħek. Int ma tbieċ minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek, iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna int irbat miegħek il-bnedmin kollha brabtek qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajt dan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek u jdur lejk għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwab fina. Ħajkun ta' servizz għall-bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin dal-emil tiegħek ta' ħniena inroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna. Aħna u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. O Alla, int samilħol int għad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Aziż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna il-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek l-Aziż li hu waħdu l-ġust talilu nnifsu f'idejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs, ratt il-ħajr, bierek, qasam tali dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerret fuq is-salib, ħal kalċi minn l-imbit, reġa' ratt il-ħajr, taħ l-ħbiebu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u sliem tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġġa tiegħu. Nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdieni ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton,
ejna nħejju l-midġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema mal-Verġni Mqazza Marija u mal-Apostli ma' San Ġusepp maħutna mejtin li aħna nafdaw għal ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokun tagħna inroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ejjew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għaffrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarisx lejn nubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu l-ħaruf Talla, danu li neħħid nubiet ta' dinja. Ħen dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex bissem li ħadna f'dawn il-misteri qaddisa inpattu għal dnubietna u nitħejjew sewwa għall-għajnuna tat-tieba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. We are all part of one church. Aħna l-kol parti minn knisja waħda. Tayong lahat ay bahagi ng iisang simbahan. നാം എല്ലാവരും ഒരു സഭയുടെ ഭാഗമാണ്. Todos somos parte de una misma iglesia. Followers of Christ from different countries living in Malta together. We will celebrate Mass in English, led by our Archbishop, Charles Cicluna, at St. Paul's Cathedral, Mdina, on Saturday the 21st of February at 6 p.m, followed by fellowship in the Mdina Cathedral Museum. Come join us to celebrate together. ഒരുമിച്ച് ആഘോഷത്തിൽ Juntos. Magkakasama. Flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu l-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, uri l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien ikkundannat, inkurunat bix-xewk. Missirna li int fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbiħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tat-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw il-ħames misteru tal-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem tal-dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont intenzjoni tal-Papa. Missirna li int fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistru fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tax-xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Merra tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdilek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll
u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. Uħalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.